Insellem l-semmija kollha ta' Radio Marija u l-daw kollha li qegħdin isegwuna minn fuq il-YouTube ta' Djoċesi ta' Għawdex. Isedna ninxandru mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu fl-Għawdex il-Quddiesa tal-lum il-ġimgħa is-27 ta' Marzu. Nofru dan is-sakrifiċċju tal-Quddiesa għal benefatturi ħajjinu mejtin ta' dan is-santwarju, għal bżonnijiet u l-intenzjoni ta' dawk li qegħdin jitolbu xi grazzja speċjali mingħand il-Madonna ta' Pinu, għal morda u għas-semmija kollha ta' Radio Marija. Iċ-ċelebrant tal-Quddiesa tal-lejla huwa Dun Dominik Sultana. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Grazzja lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. U lilek ukoll. Ħut il-Eżiż jew għal darb'oħra nġabru fl-imkien għal dan il-mument ta' talb. Aħna hawnhekk mis-Santwarju ta' Pinu u intom mid-djar tagħkom. Ejjew nitolbu l-mulej jagħtina l-grazzja biex tkun din dan il-mument ikun la oħra miegħu. Laqa li tressaqna leh, laqa li tlaqqana miegħu. Walek biex nilqgħu din il-grazzja, ejjew issa nofru lilna nfusna bħala midinbin quddiem il-mulej. Dawl ta' kull min jemmen fik, mulej ħnina. Mulej ħnina. Mistrieħ ta' min jittama fik, Kristu ħnina. Kristu ħnina. Ferħ ta' min iħobbok, mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna d-nubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla intħejjejt għalina għajnuna xierqa biex nirbħu dejjem aktar in-nuqqas ta' ħila tagħna. Għamel li nilqgħu bil-ferħ il-frott tat-tiġdid tagħna u bil-qawwa tiegħu li taħdem fina ngħixu ħajja tajba. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Erf. In-nies il-ħżiena ma ħasbuwiex sewwa u qalu bejniethom nonsbulu lil ġust
għax hu taxkil għalina fi triqatra. U kontra l-emejjel tagħna, iċanfarna għax niksru l-liġi. Jixlina għax immorru kontra it-tagħlim li ħadna. Jgħid li jara fl-Alla u jsejjaħ lilu nnifsu bin il-mulej. Għalina hu ċanfira tal-fehmiet tagħna. Narawh biss taħt għajnejna jdejjaqna. Għax mhijiex bħal tal-oħrajn ħajtu u ma tixbaħ il-ħadd l-imġiba tiegħu. Lilna jodna ta' nies folot, jistmel drawwietna bħal ħaġa moqżiża. Ħin jissejjaħ it-tmiem tal-ġusti u jiftaħar li Alla missieru. Ħanaraw veru kliemu, naraw fl-aħħar se jsir minnu. Jekk il-ġust u iben Alla jaqbes għalih Alla u jeħilsu minid l-edewa tiegħu. Inġarbuh bit-tajjir u l-moħqrija biex naraw xi tjubija għandu u nkejlu sa fejn jasal sabru. Naqtaw ilu għal-mewt tal-mistħija għax kif jgħidu għandu min iħarsu. Jekk ħasbuha imma tqarqru mimlija minn ħżunit, momija minn ħżunitom. Ma femux il-ħsibijiet moħbija ta' Alla, ma basrux li hemm il-ħlas għal qdusija. Lanqas ma għarfu li hemm premju għal minu blaħtija. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħar lill-Alla. Salm responsorjali ngħidu flimkien. Rib il-mulej lejn dawk b'qalbhom maqsuma. Rib il-mulej lejn dawk b'qalbhom maqsuma. Il-ħarsa tal-mulej fuq il-ħniena biex jeqret minn fuq l-art tifkirithom. Jajtu il-ġusti għall-għajnuna u l-mulej jismagħhom, midwejjaq kollha tagħhom jeħlishom. Rib il-mulej lejn dawk b'qalbhom maqsuma. Rib il-mulej lejn dawk b'qalbhom maqsuma. Jgħin lil dawk bruħhom mifnija. Kbar huma l-ħsarat tar-raġel sewwa, iżda minnhom kollha jeħilsu il-mulej. Rib il-mulej lejn dawk b'qalbhom maqsuma. Iħarislu għadmu kollha, ebda waħda ma titkissirlu. Jifdi l-mulej il-ħajja tal-qaddej tiegħu, kull min jisken fih ma jkollux xi patti. Rib il-mulej lejn dawk b'qalbhom maqsuma. Glorja u tifħir lilek Kristu. Glorja u tifħir lilek Kristu. Il-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fom Alla. Glorja u tifħir lilek Kristu. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu baqa' jdur fil-Galilea għax ma rridx joqgħod idur fil-Ludija billi l-Lud kienu qegħdin ifittxu li joqtluh. Kienet qorbot għal-Lud il-festa tal-Arejjex. Wara li ħutu telgħu għall-festa telgħu wkoll, mhux bid-dijer imma bil-moħbi. Xi wħud min-nies ta' Ġerusalemm qalu, dan mhuwiex dak li qegħdin ifittxuh biex joqtluh. Araw, b'wiċċu minn quddiem qiegħed jitkellem u ħadd ma hu jgħidlu xejn. Jaqgħu tassew il-kbarat għarfu li dan hu il-Messija. Imma dan jafu minn fejn hu. Il-Messija meta jiġi ħadd ma jkun jaf minn fejn ikun ġej. Ġesu huwa jgħallem fit-tempju olla leħnu u qal: Intom li tafuni u tafu wkoll minn fejn jien. Jien ma ġejtx minn rajja, imma wieħed tassew li jagħtini, li batni, wieħed li intom ma tafuhx. Jiena nafu għax jien minn għandu ġej u kienu li batni. Huma fiċċew jaqbduh, iżda ħadd minnhom ma mett idejh fuqu għax is-sija tiegħu kienet għadha ma waslitx. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu.
Hekk il-Vanġelu tal-lum jerġa' jindikalna waħda mill-missjonijiet ta' Ġesu jew il-missjoni prinċipali tal-ħajja tiegħu. Li Ġesu għalkemm kien Alla magħmul bniedem ma kienx ifittex li jagħmel ir-rieda tiegħu. Imma kien iħalli l-Ispiritu Santu imexxih u bil-mod il-mod jurih ir-rieda tal-Missier. Fil-fatt Ġesu mitwelid mindu beda jirraġuna nistgħu ngħidu ta' 11-il sena meta ntilef fit-tempju lill-ommu qalilha ma tafx li għandi nkun f'dak li hu ta' missieri. Sal-aħħar net l-aħħar rieda tiegħu qabel il-passjoni għal missier jekk jista' jkun biet minni dan il-kalċi. Imma mhux kif irrid jien, imma kif trid int. U l-aħħar talba tiegħu fuq is-salib kienet ukoll fidejk mulej jinnerħi ruħi. Ħafna drabi aħna fil-ħajja tagħna inweġġgħu mhux għax ikun hemm salib reali imma noħolqu slaleb aħna. Noħolqu s-salib meta jien ikolli xi ħaġa fissa f'moħħi. Nippjana xi ħaġa ma tiġrix, imbagħad tiġi l-frustrazzjoni. U ma nkunx kapaċi nbiddel il-pjan tiegħi. Ma nkunx kapaċi nintela aktar fidejn Alla u nħalli lilu imexxi l-istorja. Dan jista' jiġri anke fil-mument partikolari ta' issa. Kulħadd kellu l-pjan tiegħu, kulħadd kien bir-rutina tiegħu. Però tiġri xi ħaġa żgħira u biċċa l-kbira tal-popolazzjoni ma tistax toħroġ mid-dar minn għada. Oħrajn ma jistgħux jiftħu l-ħanut. Tixtieq tmur tixtri xi ħaġa u ma tistax. Kellek it-tieġi ppjanat u ma jistax isir. Xi ħadd qarib tiegħek imut u ma tistax tagħmillu funeral. Dan l-affarijiet veru jistgħu iweġġgħuk. Imma jweġġgħuna l-aktar għax kellna ċertu aspettattivi, ċertu mod kif naħsbu li dan qed jinkiser. U l-ġlieda ħafna drabi mhix salib fiha nnifisha, imma hija ġlieda magħna nfusna. Ħafna drabi aħna ma mmorrux quddiem il-mulej u bħal Ġesu ngħidulu fidejk mulej innerħi ruħi, imma mmur qudiemu u ngħidlu x'għandu jagħmel. Ejjew nitolbu l-mulej illum biex fuq l-eżempju ta' Ġesu aħna wkoll nintelqu fideh, inħallu fideh. Ejjew issa nresqu it-talbit tagħna il-missierna tas-sema. Mulej Ġesu f'dej il-mixja tar-Randan imqaddes nitolbu ktehna biex fuq l-eżempju ta' Ġesu infittxu li nagħmlu aktar ir-rieda tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej Ġesu għal dawk kollha li qegħdin ibatu. Għal dawk kollha li jieħdu ħsiebhom, għal dawk kollha li qegħdin jieħdu d-deċiżjonijiet f'dan iż-żmien partikolari, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ejjew nitolbu għal dawk kollha li minħabba s-sitwazzjoni qegħdin fiha qegħdin magħluqin id-dar u forsi għandhom xi kondizzjoni psikoloġika li ma jistgħux jelbuha. Nitolbuk mulej għatihom il-qawwa biex jieħdu din l-opportunità u jelbu dik id-diffikultà. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ejjew nitolbu għal dawk kollha li fidjarhom qegħdin isofru xi tip ta' abbuż. Għatihom ukoll il-qawwa biex jifqu lil min qed jabbużahom, jifqu miegħu u jekk hemm bżonn jaġixxu wkoll. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Wejjew issa fiskiet
irresqu talbina il-missierna tas-sema. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Amen. Imbierek int mulejjel tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek. Frott tal-art u xogħol il-bniedem, li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbierek Alla għal dejjem. Imbierek int mulejjel tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek. Frott tad-dilja u xogħol il-bniedem, li minnu jsir għalina x-xorb tar-roħ. Imbierek Alla għal dejjem. Aħsalu Alla ruħ tiegħi bħalma taħsel subajna saċerdot, naddafa minn kull deba u żomma dejjem pura u nadifa quddiemek. Itolbu ħuti bl-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir bil-glorja ta' jismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għatina u Alla li tista' kollox li s-sagrifiċċju li nofrulek inaddafna bil-qawwa tiegħek tal-għaġeb u jwassalna aktar safja għand dak li waqfu għalina. Ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix fi-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Quddies, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna. Li dejjem kull imkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax int ta' kull sena lil fidili tiegħek, oġbok tagħtihom li jitnatfu fruhom u jistennew bil-ferħ il-misteru tal-għid biex bħeġġa akbar jagħtu qima lilek kif inhu dmirhom, jgħixu aktar is-sagramenti li bihom twildu mill-ġdid u hekk jitwasslu għal milja tal-grazzja ta' wliedek. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċ tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla edan. Quddies, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ogħla tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ogħla tas-smawiet. Quddies tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs, radd il-ħajr, qasam, tal id-dixxiepli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċ reġrat il-ħajr, tal id-dixxiepli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-dem li xerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Danu il-misteru tal-fidi. Salvana jento salvatur ta' dinja għax bis-salib u l-mewt u l-qawmen tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġ tas-salvazzjoni. U rraddulek ħajr għax oġbok tilqana qudiemek biex naqdu. U miċ-ċakontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li jiena nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaq fl-imħabba, flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Marju u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar f'Merjen Kawki, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatrinna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, żewġa Ġuseppi, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħix fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa lil Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna, bħalma naħfru il-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk u mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-lena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħek, la tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jintrid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu jiswew lilna li tqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jien dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Ġesu tiegħi daqshekk l-għażiża jien għiżlek dak ix-xejn kienu l-ħafna dnubi tiegħi Ġesu tajjeb ħafer.
Ġesu, jien nemmen li jien tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni fl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jien nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Għamel mulej li bħalma nħallu warajna li modi tagħna u nidħlu f'ħajja ġdida, hekk ukoll nitnatfu mid-dnubiet qodma tagħna u niġġeddu f'fehmiet Quddiesa. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku il-mulej. Inroddu ħar lill-Alla. Ejjew issa mill-ġdid induru lejn Omna Marija, nintelqu fidejk o Marija, bħalma inti f'Kana ħadd ħsieb dawk l-arajjes u tlabt lil Ġesu għalihom, nitolbuk illum terġa' tieqaf magħna, il-poplu ta' Malta, il-poplu ta' Għawdex, il-poplu tad-dinja u itlob lil Ġesu għalina. Itlob dak li għandna bżonn f'isimna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftiek Ġesu. Quddiesa Marija u Malla klopalina mitinbin issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftiek Ġesu. Quddiesa Marija u Malla klopalina mitinbin issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftiek Ġesu. Quddiesa Marija u Malla klopalina mitinbin issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Madonna ta' Pinu, itlob għalina. Kienet imbikkiha l-om ħdejn bila fid-batiha fuq salib jimden ta' din l-om il-qalb maqsuma f'dak li mrar blu ġieħ mitmuha kifet sejfin kem dbatiha f'qalb ġuħa li madwejja li finiha ħasset l-om imbirka